qabelkom ħalli l-jum. U dan huwa shooter 5 minuti kuljum mit-tnejn sal-ħadd fejn intkom ħadkunu tafu x'qed jiġri madwar Malta u d-dinja u wkoll titgħu xi daħka jew tnejn. U jekk għandkom xi ħaġa li tista' tgħinna biex indaħħku biha jew nkunu nafu xi ħaġa ibgħatu lilna hawnhekk. Ħanajt lil Mel Gibson bik. X'għedtajt? Għax taf li Mel Gibson ġeja u Malta ħajaħdem The Great Siege of Malta, ħajaħdem serje dwar l-assedju l-kbir. F'liema partijiet tarani. Ta' ras maqtuwa. Għax la Vallett jispara li torok l-irjus tal-iskjavi sekk nisparaw tijak, puk, jispiċċa mill-ewwel ma ssir xoqtolhom kollha. Kiesa. U fil-verità kemm inħadmu films hawn Malta. Nħadmu però jekk tara l-films Maltej fuq it-TikTok u l-Instagram titmur. U aħna sinjuri se nibdew nwaslulkom l-iktar 5 videos li jkunu laqtuna f'din il-ġimgħa. U dawn huma l-aqwa 5 videos illi skontna bħalissa qegħdin jiġru fuq is-social media, fuq it-television. Fil-5 post insibu dan il-video li ġej issa tafu kemm Malta xxukjat ruħha u hekk għandu jkun għaliex kien hemm dik il-klikka li qabdu jagħtu uffiċjal tal-pulizija. Però ma nsertawx lil dan l-uffiċjal. Issa da peress li jsemmi l-kelma Cowboys. X'jiġi? Western? Fir-raba post, jekk tmorru għand il-barbier oqgħodu attenti speċjalment jekk tieħdu l-qtajja. Tafu wkoll li kemm il-darba rajna kif taqbad daw l-argumenti max-xufiera tal-linja, però mhux dejjem hekk hawn Malta. Araw dan il-video li ġej għaliex dan tal-linja qed jallegra. Xorta importanti ma tellef xi driver, però almenu dan happy u kemm il-darba jgħidulna biex ma nserħux fuq sħabna. Fit-tieni post ħanaraw x'jista' jiġrilek. U l-video li għażilna bħala numru 1 ta' din il-ġimgħa huwa dan li ġej. Wara dak il-video ta' x'kas li tajda, what are you doing? Imma, sinjuri, jekk tiltaqgħu ma' xi ħaġa partikolari, xi video partikolari ibatunna fuq dan il-WhatsApp number. U kemm jiġru affarijiet f'dan il-pajjiż. Jiġru kważi żejjed jiġru. Imma jiġru affarijiet tajbin ukoll. Eżempju ta' Teleker smajta. Teleker, x'Teleker? Nikol, rajt nimmort namela ta' Teleker. Mux teleker, min jaf kemmi u għal xej. Jek ikollok iktar minn 80 sena jasrab xej. Ta' 80 jena zazuħadni, anka ta' plakkadni nsib il-kap ta' warali. Anka jekk ikollok iktar minn 60 sena, u eżempju tkun bati bid-dimensja tista' tagħmilha. Jekk ikollok il-karta s-safra tad-diabete tista' tagħmilha. U anka l-karta rosa u kollha jista' jagħmluha b'xejn jasra. Safra u roza mela ħna xi referis. Marriċ, fent, marriċ! Sandu ja ħasra qabel kont tista' tagħmilha ma' kumpanija tat-telefon waħda illum taħdem ma' min trid. Ara ħammur nixtri iktar jien. Dillesta wkoll kemm inqabbada.
U dak kien shooter tal-lum, infakrukom illi s-sibt u l-ħadd xorta ħankunu hawnhekk. Is-sibt ikonna mistiden speċjali u l-ħadd ikun programm tikkaża differenti imma speċjali wkoll. Arawna tinsewniex. U jena sepp bix-xiera li nerġgħu nagħlqu bil-video li għażilna il-number 1 ta' din il-ġimgħa. Nerġgħu narawkom għada. U jekk taqgħu xi ħaġa twila.